Fl-istess ġimgħa li fiha feġġew l-allegazzjonijiet dwar il-kowċ Taljan Davis Manja, il-futbol fil-Portugal inħasad baħbar oħra dwar kowċ li ġie akkużat li ffastidja lil plejers tiegħu, f'dan il-każ plejers nisa. Il-każ seħħ żewġ staġuni ilu meta l-kowċ Miguel Alfonso kien qed imexxi lit-tim tan-nisa ta' Rio Ave li kien għadu kif ġie ffurmat bl-allegazzjonijiet jindikaw li waqt il-pre-season u kien qed jibgħat messaġġi lil plejers tfajliet jistaqsihom jekk iħobbux in-nisa jew l-irġiel. Il-messaġġi allegatament bdew ma' plejer ta' 19-il sena, iżda ftit wara din irrealizzati li kien qed jagħmel l-istess avvanzi ma' plejers oħrajn. Eventwalment Alfonso ħalla il-klabb u jingħaqad ma' Famalicão. Dan il-coach spiċċa taħt investigazzjoni lejn l-aħħar ta' Settembru li għadda, inċidentalment fl-istess perjodu li fih ħarġu l-allegazzjonijiet f'Malta dwar Davis Manja. Famalicão issospendew mal-ewwel lil Alfonso u immedjatament bdiet investigazzjoni mill-FA Portugiża. L-istess assoċjazzjoni qed tinvestiga wkoll lil Samuel Costa, direttur sportiv tal-istess klabb. Costa u Alfonso qed jiġħdu l-akkużi għalkemm jidher li l-Pulizija Portugiża għandha serje twila ta' messaġġi kif ukoll recordings li jikkonfermaw l-avvanzi li provaw wettqu fuq it-tfajliet. L-FA Portugiża qed toffri għajnuna legali lill-allegati vittmi kif ukoll għajnuna psikoloġika. Bħalma għamlet l-Assoċjazzjoni Portugiża anke f'Malta Davis Manja ġie sospiż mal-ewwel malli feġġew l-akkużi kontrih, dan filwaqt li l-Pulizija qed tinvestiga.